ليلة طيبة لكل هات. نبدأو باللي نمرو طالبة فليمكين. بلسم تالمسير و تالبن و تالسبيرتو السانتو. نطلبوك مسير قديس. احنا لقدين نتمو داون المومنتي تسميح تالكلماتيك. انقل للقلبنا. بيش داك لسمينا يسير عزلة عزليت في الحياة تاعنا ديجيزيونيت بيش داك لسمينا ما يبقاش ميموريا تفكيرة في الموح إما يقنقل القلب ويصير بارتي من الحياة تاعنا تا كل يوم بيش نكونوا تسعوا وليدك كيف تشتقنا انت وبندمين اللي نصلوا عالمليا تانا عالرياليزازيوني عالفرح فيرو انت اللي تيش بالسلطان عالديم تا ديم مسيرنا اللي انت في السماوين يتقدس اسمك تيجي سلطناتي يقول تريتين كيف في السما اكدا فلارت حبسنا تا كل يوم اتينا اللوم احفر لنا ذنوبنا بل ما نحفر للمنوحة تيالينا يدخلنيش في تجريب استهلسنا من الدنيا امين طيب منا الليلة وصلنا للحر حاجة لي يريدو نعمل باش نعملو قرارة طيبة تعمل التوبة اللي يعطيك الكونفيسور يصدر لي مبركة التوبة شيني سليمة وقديسة يو مسيرنا سليمة وغلوريا يو روزاريو يو فوق التوبة ام misunderstanding كبيرة كم من ناحة تانا الأساسين كيف كل من ناحة تالبنتنتي كيف كل من ناحة تداوك لي مري ارو وان كيخ نستس متا مرون ارو ام misunderstanding كبيرة قاليش اش دين التوبة احنا نماجيناو li tista s-servi, tista tkun bħala t-pattija għad-nubja għal-ħazel li għamilna. Pero fil-fat, memx għal-fejn n-pattow tal-ħazel li għamilna għaliex. Għax diġa patta għal-dak il-ħazel kollu mejn, ġesu. Bid-batija u il-mewt tijaw. Mena ma namlux tewba? Il-kelma tewba ġeja mill-arbi. توبة وتفسر تندم تيدو لي أنا فوق الانديم ديجا تكلمنا ملا لا تكلمنا إما الانديم كومبلسة الانديم تافيرو كيف ديجا سمينا مش سمبلشمنت يدسبياتشيني تالسباليا وتالسباليا اللي ناميلت وني أفهم إما يك تسو يدسبياتشيني يك تسو يدسبياتشيني اللي نوجهت للراجل يو للمرا تيي jekk tassew jiddispjaċini li ninqas lill-ġenituri tiegħi, jien ma nistax nieqaf hemm, ma nistax nieqaf fis-sorri, hekk jew le. Imma rrid nipprova nagħmel xi ħaġa biex nuri li tassew iddispjaċini. Mela jekk jien sraqt. Tajb imbagħad ngħid isma' d-dispjaċini li sraqta. Imma dak li sraqt jibqa' għandi, jien ma nafx kemm ikun id-dispjaċini. Mhux hekk. Jekk jien inqast lill-mara jew lill-raġel. Id-dispjaċini ta' din tiġri, tiġri. Tgħidlek mhux darba miliri, darbtejn tlieta. Dak il-ħejn għal ftit żmien wara jiftakar u jibqa' jiftakar imbagħad jerġa'. Dak li jkun jibda jiġi d-dubju ma' dan id-dispjaċeh tassew jew le, jew ma ddispjaċeħx. Allura d-dispjaċejr jitlob ukoll ftejt tal-bidla. U din hija t-tewba. Din hija t-tewba. Illi jekk jien, per eżempju, jekk jien stqarrejt fil-qrara illi kont irrabjat ħafna, kif diġa għedna allura rrid nara ftit din ir-rabja minn fejn ġejja, jien rrid nipprova nikber fil-paċenzja. Jien rrid nipprova nikber fil-kalma. Dik hija t-tewba. Imma ħna qtajni għadriet, għax aħna u xek, imbagħad aħna lawċu l-Maltin biex naqtgħu għadriet
Tajni għaddi, ejt li tafa marietu, taħaddi. Ejt, le, muxek. It-tewba, ej, l-impen tijaj, illi namel xaħġ, mux li ma nerġax nisbalja bis, imma l-impen tijaj li namel xaħġ li tmur propju l-oppost ta' dak il-ħazen illi jen waqajt fieħ. Iġifri jekk jen ġbiet, u għed li tanija bil-maqlub, issa rrit nejt li tanija bil-sew. Issa rrit nfaxħar lill-Alla. Issa rrit nati glorja lill-Alla tal-isbalji li jina għamilt. U b'dan il-mod, tamel sensek, b'dan il-mod, jien mhux biss il-wijet li ma nisbaljax, imma wkoll nimxi pass żgħir il-qudiem, jew kbir il-qudiem, u nagħmel il-maqlub tal-isbal illi jiena ħadd. Din hija t-tifsira tat-tewba. U allura meta aħna nifhmu t-tewba b'dan il-mod, aħna nindunaw li l-qrara mhijiex xajr. Mhux biss medicina tal-marda li għandej, tad-difett li għandej, ma wkoll vitamina, interessanti, wkoll vitamina li tagħtini s-saħħaħ lill-persuna tiegħi, s-saħħaħ ir-ruħ tiegħi, l-qalb tiegħi biex tħobb aktar lill-Alla u lill-oħrajn. Meta nejdu d-nub, inkunu qegħdin nittraduċu, namlu translation bil-Malti, tal-kelma Griega li hija amartija, m'hemmx għalfejn tiftakruha, u l-kelma dija li nifhmuha aħna, illum tafu x'jgħidu biex jgħidu d-nub, ħata. Għandna kelma ġejja minn ħata aħna, ħtija. U l-antiki, il-missierna, palma u ħata għalina, mhux ħati għalina, ħata għalina. Xi tfisser din il-kelma ħata u din il-kelma amartija? Amartija bil-Grieg u ħata bil-Ludi. Tafu xi tfisser? Tfisser timmira ħażin, ma tolqodx. X'ma nolqtux aħna meta nisbaljaw? X'ma nolqtux? Nitbiedu minn dak li aħna msejħin għalih bħala bnedmin u bħala nsara. Fi kliem ieħor, nitbiedu mill-ferħ ta' veru. Mena, noqgħdu attenti, għax aħna ħafna drabi kif diġà semmejna f'dawn il-ġranet, nisbaljaw jew nagħmlu d-nub bl-iskop illi nieħdu pjaċir. Jista' jkun pjaċir tal-ġisem, jista' jkun pjaċir tal-moħħ, jista' jkun pjaċir morbut mal-oġġetti, imma biex tieħu pjaċir. Ma ġiex li ġara, li dak jkun aħna kbira, rabja kbira, rawa ħirġa' minħallqu, imbagħad fl-aħħar jgħid għall-irwieħ, issa kuntent. Għalmenu dak il-ħin, għall-irwieħ, issa kuntent, għax żvugajt. Allura kif inidejn li aħna qed ngħidu min jagħmel id-dnub ikun qiegħed jisbalja l-mira, min jagħmel id-dnub ikun qiegħed jitbiet mill-ferħ ta' veru, u fl-istess waħd qed ngħidu li aħna naqblu d-dnub għal pjaċir. Kif inidejn? Għandha spjegazzjoni ta' fuq x'dejn, ħanidilkom kif inhej. Għax hemm ferħ ta' veru. Ferħ illi inti tħossu f'qalbek, fil-fond tal-fond ta' qalbek. U dan il-ferħ tant ikun qawwi f'saħħtu illi lanqas kultant l-inkwiet, il-problemi, id-diffikultajiet li tgħaddi minnhom. Lanqas dawk ma jkunu kapaċi jeżżoh dak il-ferħ. Issa ngħidilkom li minnu dak il-ferħ. Għax għandna dak irridu.
Imma temm il-ferħ tal-pjaċir tal-moment. Illi dak il-ħin tħossu u wara ftit jgħaddi. Mhux biss jgħaddi, ħafna drabi meta jgħaddi iħallilek iktar vojt. Iġibek aktar bil-ġoħ. Iġibek aktar bil-aċċ. Mela hemm żewġ tipi ta' ferħ u hemm żewġ modi ta' kif aħna naslu għal dan il-ferħ. L-ewwel tip ta' ferħ li hija din il-paċi profonda tal-qalb minn fejn tiġi? Kif nistgħu nibnuha? Din ma tiġejx bi flixkun birra li tixrob fis-sħana tas-sajf mejjed bilaċċ u dak il-ħin tgħid aj mal-irwieħ. Mhux hekk? Alleluja. Il-pjaċir tal-moment. Taddi kwarta, joħro ċara, jew minn ximkien ieħor, u titterġa' tixrob li xkun ieħor, jew bott ieħor. Hekk jew le? Hekk jew le? U fejn mar il-ferħ? Ma nafx fejn mar il-ferħ. Morna ġimgħa holiday. Ħadna pjaċir. Ġejt lura. Il-pjaċir dak tal-moment. Imma l-ferħ ta' veru fejnu? Anzi, ħafna drabi, il-pjaċejr iservej biex inissini. Għaliex? Għax fil-fond tal-fond ta' qalbi jien m'iniex fil-paċi, jien m'iniex ferħan, jien m'iniex kuntent. Minn fejn jiġi l-ferħ? Għax lejn dan il-ferħ trid tmexxina t-tewba? Lejn dan il-ferħ? Tafu minn fejn jiġi l-ferħ ta' veru? Meta jien fiċ-ċentru issa nispjega ta' għax naf li mhix faċli nifhmuha mill-ewwel. Fiċ-ċentru ta' moħħi, jiġifieri ninkwieta l-iktar u naħseb l-iktar u nħoss l-iktar mhux fuq in-nifsi. Mhux fuq in-nifsi. Imma dak illi jagħmel miegħi l-mulej Ġesu, l-imħabba li għandu għalija Alla. Meta jien ma nibqax fiċ-ċentru tal-ħsibijiet tiegħi, tal-preokkupazzjoni tiegħi, tal-inkwiet tiegħi, tad-dwejjaq tiegħi u kollox idur miegħi. U nibqa' nfittex li jien inkun kuntent bħal kelb li jiġri wara dembu u ma jilħoq qatt għax hekk jiġrilna. Il-kelb li jiġri wara dembu ma jilħoq qatt. Meta jien nispiċċa fiċ-ċentru tal-attenzjoni tiegħi, fiċ-ċentru tat-taħbit tiegħi, tal-enerġiji tiegħi, kull ma nagħmel, kull ma naħseb, kull ma nixtieq kollu jdur miegħi, jien se nkun l-iktar persuna mdejqa li teżisti fid-dinja. U nipprova nraqqa, nipprova nimla dan il-vojt, dan id-dabien li hemm ġo fija bil-pjaċir. U allura mhux hekk it-tnubiet. Ħudu l-immaġni tal-iben iż-żgħir tal-parabola tal-iben il-ħali, tal-iben iż-żgħir tal-parabola tal-missier ħanejn. Daben kbir ġo fih? Għaliex? Għax waħħal f'moħħu li jew hu irid ikun kuntent hu irid ikun ferħan, waħħala f'moħħu u meta twaħħal f'moħħu bdejn tkun waħħalt il-kundanna tiegħek innifsek. Tkun waħħalta miegħek. Il-ferħ ta' veru jiġi meta? Meta. Mhux meta nfittxu direttament mena jien irid inkun ferħan kuntent. Jekk inti taħseb xi darba b'xi mod li dan il-vojt li hemm ġo fejk se timlih int u se tipprova timlih u tagħmel kull ma tista' biex timlih, serraħ rasek li ma ħatimlih qatt. Din hija l-ġlieda li nagħmlu fiż-żgħażija tagħna. Imma mbagħad sfortunatament tafu x'jiġrielna li nibdew nikbru u nibdew ngħidu taċċetta l-ħajja kif inhej għax min tqatt tkun kuntent għall-kollox. U nidraw ngħixu bin-nofs kedda. U nidraw ngħixu kważi kważi mhux imdejqin imma kważi. Imma kważi. Imma kważi.
Unaċċettawha hekk kif inhi. Imbagħad jiġi mument. Illum saret iktar diffiċli għaż-żgħar tagħna, żgħażagħ tagħna. Għax is-soċjetà tant toffrilhom kompensazzjonijiet, oġġetti, esperjenzi minn hawn minn hemm biex minn għalihom s'intendi l-business kollu l-business mhux hekk. Il-flows jridu jduru b'xi mod. Biex minn għalihom huma jimlew qalbhom, tant għandhom li jibdew iduru minn ħaġa l-oħra, minn ħaġa l-oħra, minn ħaġa l-oħra, sa tant ir-rota tal-ekonomija iddur, imma daw jispiċċaw l-istess il-kelb li jdur wara dembu. Mela l-ferħ veru, kif nakkwistaw, kif niksbuh? Ħaniprova nkun ftit iktar prattiku. Il-ferħ veru niksbuh meta aħna nippruvaw inħobbu nagħtu lilna nfusna lill-persuna jew lill-persuni, inħobbu tassew, inħobbu mingħajr interessi, mingħajr ma nfittxu lura, u bħala konsegwenza ta' din l-attitudni, ta' din l-għażla li nħobbu tassew billi nagħtu lilna nfusna bħala konsegwenza. Imma konsegwenza li ma nfittxewx, ma nfittxewx. Ma nfittixiex, ma nfittix li nkun ferħan, jill-ewwel li rid nfittexxu li nagħti li nħobb. U l-konsegwenza tal-ferħ tiġi weħda. Dinja liġi psikoloġika u spiritwali. Minix nitkellem fuq il-ħmerijiet, fuq ċuċati. Hija liġi regola psikoloġika tagħna l-bnedmejn u spiritwali fl-istess ħin. Ħanarġa' nirrepetija. Għax hija formula nara importanti, il-formula tal-ferħ. Kif tkun ferħan? Importanti li sakemm indumu u ħajjin ikollna din il-formula u nippruvaw insibuha u nippruvaw naraw imma taħdem jew ma taħdimx. Imma veru jew le. Almenu kollha kemm aħna nixtiequ li nkunu kuntenti. Kif tkun ferħan? Billi tinsa lilek innifsek tagħti top kemm tista' lil ħadd ieħor mingħajr ma tfittex li tkun ferħan u bħala konsegwenza tal-għotja tiegħek innifsek tas-self donation ikollok is-self realization biex ngħiduha bl-Ingliż. Ikollok tilħaq il-milja tiegħek ta' bniedem u ta' Kristjan. Qed niftehmu mela l-ewwel mhux infittex is-self realization, mhux infittex li nkun kuntent għax niżbalja l-mira. Qawwi l-mira ta' dnub. Niżbalja l-mira ma nimmirax tajjeb. Jekk jien nipprova nagħmel u nkisser ras u nagħmel biex inkun kuntent, nserraħ ras, nista' nserraħ ras li mhux se nkun. Żbaljajt id-direzzjoni. Żbaljajt it-triq. Imma jekk jien infittex bħala skop ewlieni bħala l-ewwel ħaġa li nħobb li nagħti li lin-nifsi u nkun qiegħed nixbaħ verament lil Ġesu mhux hekk. Għax aħna nkun qiegħed ngħix verament ta' iben ta' Alla, iben tal-Missier, dan hu ibni l-Ażiż se nisimgħu l-ħadd li ġej. Meta kien fuq l-għolja ta' trasfigurazzjoni lest biex jagħti lilu n-nifsu, dan hu ibni l-Ażiż. Hekk irridek jien, bulli jint, hekk toġobni jint. U din jgħidha mhux biss il-Ġesu ma jgħidha lili lilek u lil kull wieħed u kull waħda minna. U hekk nilħu r-realizzazzjoni tagħna, il-kuntentizza tagħna. Propju mingħajr ma nfittxuha. U dejn ċiri konna esperjenza tagħha aħna. Mhux hekk? Ġieli tgħid m'għandix ħabtiet tagħna għamel il-biċċa xogħol għal dik il-persun. U biex toħroġ minnek innifsek, biex tagħti biċċa minnek innifsek, biex tagħti mill-ħin tiegħek. Taqta' ftehtej tagħmel ftit sakrifiċċju u mingħajr ma tistenna u mingħajr ma tfittixha tiġi xi ħaġa lura. Tiġi xi ħaġa li timlilek qalbek. Tiġi xi ħaġa li tferħek. Noqgħodu attenti, ma rridux nagħmlu għal dejn, għal din il-konsegwenza, mhux għalhekk. San Pawl għandu sentenza qawwija ħafna. Jgħid jien irid infittex, ifmuni, infittex lill-Alla tal-ferħ, mhux il-ferħ ta' Alla. Jien irid infittex. Aħna msejħin biex infittxu lill-Alla l-ewwel. Imbagħad jiġi l-ferħ. Imma mhux il-ferħ ta' Alla. Għax jekk
għax imbagħad nibdew ngħidu, heh, dan alla tkun tajjeb, tkun brad, tipprova tmur il-knisa u tlaqat fuq rasek. Imma jistax ikun qed infittex il-ferħ ta' Alla jien mhux lill-Alla tal-ferħ. Biżejjed inħarsu lejn Ġesù, lejn Ġesù, l-Iben Ażiż tal-Missier, li l-imħabba tiegħu l-għotja tiegħu wasslitu saħansitra biex imgħut għall-bnedmin, biex imgħut għalina. Ekkina din nara importanti, din id-direzzjoni fil-ħajja tagħna nara importanti. Aħna l-età tagħna li hawn hekk, kważi kważi nkunu qtajna qalbna li xi darba nistgħu nkunu kuntenti tassew. Ferħanin tassew. Però mhux veru għandna dritt u dmejl li nkunu kuntenti. U kif tkun kuntent, kif? Proprju billi tagħti lilek innifsek. U bħala konsegwenza, mhix infiċċija, indiretta. Minar ma fitxuwa, imbagħad jiġi il-ferħ. Nerġa' ngħidilkom hija liġi psikoloġika, regola psikoloġika u spiritwali. Mhux tal-fidi biss, imma regola umana, il-bniedem hekk jaħdem, hekk jiffunzjona. Hekk jaġixxi il-moħħ tagħna u l-qalb tagħna, hekk jiffunzjonaw. Waqt li meta jien infittex il-ferħ, il-ferħ is-sodisfazzjon tiegħi, ħanispiċċa l-iktar bniedem frustrat, mhux sensibu. Mansibu għad. Jien il-biraħ wetkom illi jekk tkunu tixtiequ tagħmlu xi mistoqsija, tistgħu jew tħalluha miktuba mal-kappillan ma' Fader Edward, ma' Fader Edi, jew inkella tistaqsuha issa. Kien hemm xi ħadd u għamel mistoqsija u għan nipprova nirrispondija. Bewwiet wieħed il-mistoqsija kienet dejn x'tgħidilna dwar id-direzzjoni spiritwali. U d-direzzjoni spirituali għadha importanti fil-ħajja x'inhi d-direzzjoni spirituali. Għadha importanti u s-saċerdoti huma preparati biex jagħmlu direzzjoni spirituali. Hija mistoqsija sabiħa ħafna, kelma żgħira fuqha. Biex imbagħad inħalli ftit ħin jekk xi ħadd irid jistaqsi xi ħaġa u jgħid xi ħaġa jista' jgħidha. X'inhi d-direzzjoni spirituali? Id-direzzjoni spirituali mhix il-qrar, hemm differenza bejn il-qrar u d-direzzjoni spirituali. Mena, id-direzzjoni spirituali hija kolloqju, dialogu li jsejr ma' saċerdot, ma' mhux bil-fors, ma' persuna tista' tkun anke persuna bħalkom, bħal kulħadd, ma' persuna illi għandha ċerta relazzjoni qawwija mal-persuna ta' Ġesù. U f'dan id-dialogu x'isejr? Bejn qassej saċerdot u xi ħadd ieħor, jew bejn soru xi ħadd ieħor, jew bejn xi ħadd minkom u xi ħadd ieħor. F'dan id-dialogu, il-persuna li titlob id-direzzjoni spiritwali tistaqsej modi toroq kif tista' timxej il quddiem fil-mixja tagħha tal-fidi. Tgħidu li mela l-qrar x'inhu? Il-qrar u indirizz u sagrament il-qrar indirizzat il-qrar biex jaħfer id-nubiet u jgħin lil persuna tikber. Però d-direzzjoni spiritwali ikompli mal-qrar hija kontinuità, kontinwazzjoni tal-qrar. Għaliex? Għax id-direttor spiritwali jgħin lil persuna li tkun jitlaq mis-sitwazzjoni tagħha fejn fien, forsi l-persuna għaddeja minn moment diffiċli, jew inkella forsi għandha diffikultà fil-familja, jew forsi għandha diffikultà fuq ix-xogħol, jew diffikultà mal-ġenituri tagħha. U d-direttur spiritwali jgħin lil din il-persuna, jgħin lil din il-persuna tħares lejn dak li jiġrilha bl-għajnejn ta' Alla. Jagħti għajnuna spiritwali lill-persuna biex toqrob iktar lejn Alla. Ħanidilkom xi ħaġa, hekk forsi ħanqer ftit jien ukoll. Tkellimt ħafna fuq il-qrar. Ta' jiena ngħidilkom li inqer, mhux se niddejjaq ngħid, jiena hemm saċerdot miskejn li jieħu paċenzja bija u jiġi iċempilli kull nhar ta' ħamejs u jiġi waqararni. Jiġifieri jiena nqer kull ġimgħa nipprova. Barra jew meta nkun Malta jew mhux ngħidilkom li jien bravu, proprju mhux ngħidilkom li jien bniedem ħażin.
għax minn iqer kull ġimgħa jfisser li kollu ħafna dnubiet. Ta', jiġifieri sinċerament qed ngħidha bl-ikbar barra mill-qrar, għalfejn qed ngħidu dan mhux biex noqgħod ngħidilkom x'nagħmel, imma biex ma tarawx xi ħaġa ta' barra minn hawn, barra mill-qrar, jien ukoll għandi direttur spiritwali li narah darba fix-xahar. Flimkien ma' persuna oħra li narah darba fix-xahar biex tagħtini pariri. Hemm counselor. Din qatt ma naqset minn ħajtej għandi 60 sena laqthom is-sena. Għaliex għax jien nemmen li l-bniedem dejjem għandu bżonn minn idawwallu moħħu min jurieħ. B'għajnejn oħra, din importanti ta' aħna ħafna drabi naħsbu. Kieku jien nurikom dan il-ktieb, tajjeb, intom qed taraw biss il-faċċata. In-naħa ta' wara minn tomx tarawh. Biex ngħidilkom x'hemm in-naħa ta' wara, titkellem jien, nispjegalkom jien. Aħna mhux hekk ngħidu erbajnejn aħjar minn tnejn. Hekk jew le. Issa meta jint għandek għajnuna spiritwali, għajnuna psikoloġika. Li tgħinek tħares ftejt lejn l-esperjenzi ta' ħajtek b'mod psikoloġiku, mod spiritwali. U persuna li tgħinek tirrikonċilja ruħek ma' Alla fil-qrar, jiena naħseb li dan is-support u mhux biss dritt u wkoll dmejr, u mhux biss dmejr u wkoll dritt. Ta' tagħna ta' kull wieħed u kull waħda minna. Jiġifieri ħadd ma hu daqshekk fejn naf jien. Wasal fil-mixja tiegħu illi m'għandux bżonn ta' għajnuna. Ma niddejjaqx ngħidha. U ngħidha proprju biex oħrajn jgħidu issa alright, jiġifieri m'inhiex l-aħjar bniedem jien assolutament anzi bil-maqlub. Forsi għax l-iktar li għandi bżonn. Però tiddejqgħux tfittxu l-għajnuna kemm fis-sagrament tal-qrar, kemm fid-direzzjoni spiritwali, kif ukoll f'tip ta' counseling. U mhux waħda jew l-oħra. Kollha importanti għax il-bniedem mhux psikoloġija biss. Il-bniedem spirtu u ruħ ukoll. U l-bniedem mhux ruħ biss, spirtu biss, imma hu moħħ ukoll u psikoloġija wkoll. Qed niftehmu. Ġifieri dawn huma potenzjali huma possibilitajiet li aħna kollha kemm aħna nistgħu nħaddmu fil-ħajja tagħna biex ngħixu l-ħajja tagħna fil-midja tagħha. Hemm tinsewx illi ħajja waħda għandna tafux. Waħda. U l-ġurnata tal-lum li għaddiet mhux se terġa' tiġi. Allura jekk jien għaddejta ħażejn dik tlifta. Mhux hekk, tlifta. Jekk insib l-aħjar modi, l-aħjar skills kif ngħix il-ħajja, jiena naħseb li nkun niggwadanja, jien jkun jiggwadanjaw dawk ta' madwari. Jien se nieqaf hawn. Ma nafx jekk hawn xi ħadd jixtieq xi jagħmel xi mistoqsija. Daw. Il-mistoqsija ma nafx jekk smajtu biex, ħana ġan nirrepetija fil-qosor biex ikun samaħħa kulħadd. Jekk żagħżu illum ma jmurx knisja, jiġifieri jgħix il-ħajja bħal żgħażagħ. Imbagħad id-darba li jmur il-knisja jaqbad jitqarben mingħajr ma jqer, mingħajr u jgħid jien tlabt maħfra u terġa' tiġri l-istess, jiġifieri jerġa' għamilha darba, darbtejn, tlieta. Ħanejdilkom, jekk aħna nħarsu bl-għajnejn tagħna, din il-ħaġa narawha stramba ħafna u bir-raġun. Però jiena ngħidilkom għandna bżonn aħna nidħlu fiż-żarbun ta' dawn iż-żgħażagħ. Tifhmunix ħażejn, mhux qed ngħid li jagħmlu sew, le. Mhux qed ngħid illi ngħidulhom iva komplu. Nittidħol fiż-żarbun ta' żgħażagħ jew ta' żgħażagħ jfisser, tipprova tifhem dawn x'inhu huma qegħdin jifhmu bis-sakrament tal-qrar. X'qed jifhem Alla x'ifisser għalih, x'itfisser il-qudies għalih, x'ifisser id-dnub għalih. Għaliex? Għax jekk għalih, jekk għandu idea totalment differenti, pereżempju minnu Alla,
per esempio il-knisja, tajjeb il-qassejs minnu, jekk ma jafx minnu, jien ma nistax nistenna mġieba differenti minn għandan iż-żagħżugħ. Ma nafx għaliex niftehmu, jiġifieri nkun qiegħed nimponilu xi ħaġa. Nipprova nlibsu ġakketta li ma tiġiex. Nipprova ndaħħallu flok illi jiġih jew kbir jew żgħir. Sakemm hu bil-mod il-mod fl-esperjenza tal-ħajja tiegħu ma jiltaqax ma' opportunitajiet, ma' okkażjonijiet li jgħinuh jara fil-verità fejn hi u jibda jirraġuna b'mod differenti. Ma nafx għaliex niftehmu, dan m'hemmx għalfejn tkun żgħażugħ, dan anki aħna, dan tisma' tiftaħ it-television biss, tajjeb, tibda tisma' idejat fuq Alla, fuq il-qaddisejn, fuq tibda tgħid isma' u dawn xi darba dawn marru katekiżmu xi darba. U fuq il-ġenna u fuq l-infern, da, imma tibda tgħid xi fisser dan kollu. Kemm għandna bżonn nibqgħu nitgħallmu kontinwament. Nitgħallmu kontinwament. Għax inkella Alla li nemmnu fih ma jibqax Alla tal-Vanġelu ta', isir Alla ta' moħħi. U Alla tal-Vanġelu dejjem inbijet mili minn Alla ta' moħħi. Mili inbijet minn Alla ta' moħħi. Alla tal-Vanġelu dejjem inbijet mili minn Alla ta' moħħi. Allura jien irid kontinwament nipprova nifhem dan Alla tal-Vanġelu minnu. Almenu din l-esperjenza tiegħi. L-esperjenza tiegħi. Kontinwament irid nipprova nifhem dan Alla tal-Vanġelu minnu. Ftehmna, allura aħna ngħidu qed jagħmlu ħażejn, però żomm bil-mod nidħlu fiż-żarbun tagħhom. Dak ma jafx li qed jagħmel ħażejn. Qed niftehmu, jiġifieri sempliċiment hekk għax jekk ma tgħallimx, jekk ma ffurmax ruħu, jekk ma kellux l-okkażjoni, jekk forsi miskejn fejn naf jien iltaqa' ma' qassejs u flok li jgħinu fixklu. Jien inkun l-ewwel wieħed li ngħidu isma' tagħmel sew tirrabja. Ek jew le. Mela, ħanajdu hekk. Waħda mill-iktar affarijiet diffiċli li tirrispondi għalihom huma każijiet partikulari biex titkellem minn prinċipji ġenerali. Tajjeb, ma nafx intom x'tifuni. Jiġifieri jekk hemm każ partikulari, jekk jien ma nafx sew il-persuni minn huma, ma nafx sew x'ġara l-istorja, fimt, ma nkunx naf id-dettalji, allura l-parir dejjem se jkun ħażejn. Jew il-parir dejjem se jkun parzjali jekk biex ma ngħidx ħażejn. Ħan nitkellem minn prinċipji ġenerali. Tajjeb, mhux għax intom mhux hekk tagħmlu intom in-nisa, aħna l-irġiel jgħaddi, insomma, jien ngħid għalija għaddi għalija kollox. Imma kieku kollok libsa jien tgħid din naqra wiesa minn hawn. Jiġi ma toqgħodx għal miżura ġenerali, tittirranġa, toħodha għand il-ħajja taw tirranġa hekk jew le. Jiġifieri m'hemm l-ebda miżura waħda li tgħodd għal kulħadd. Mhux hekk? Għalhekk qed ngħidilkom diffiċli biex titkellem b'mod ġenerali fuq każijiet partikulari. Issa. Aħna bħala attitudni, Alla jitlobna li kollna qalbna tant miftuħa u tant kbira illi naħfru. Għalkemm kollha kemm aħna qed ngħidu iwa jien naħfer barra dak il-każ. Kollha kemm aħna ngħidu hekk, mhux inti biss, jiġifieri kollha ngħidu iwa dak li Ġesu jgħidu għal kulħadd u jottal kollox f'ħajti imma dak il-każ kullu ma jgħidx. Le, Ġesu ma għamel l-ebda eċċezzjoni. Issa, jekk jien ma nistax naħfer, jien ma nqtax lajn u ngħid isma' mena Alla ma jridniex naħfer, le, imma rrid nistragilja. Aħna mhux hekk għedna. Jiġifieri perfetti ħatmu, nistragilja biex nasal hemmhekk. Issa,
Jekk persuna noqrob lejja u kull darba noqrob lejja tilab ili, ħatweġġani, is-sens komun jgħidli, ħobba, aħfrilha, imma toqrobx lejja. Ma nafx għaliex niftehmu, ħobba, aħfrilha, tirrabjax għalija, tpattilix, imma ħadd mhu iblaħ u xejn. Li jmur fejn xi ħadd biex joqgħod ilu smatin jaqlali. Mhux hekk? Imma fl-istess waqt wieħed irid joqgħod attenti jkun għaddejjem il-qalb u mill-moħħ. Nerġa' ngħid, prinċipju ġenerali li diffiċli tapplika għall-każ każijiet partikulari. Tajjeb. Xi ħadd ieħor ħan jieqaf? Ma fimtix la id-domanda tal-aħħar. Kemm hija sors ta'? Ta' storja. Ok. Sowa. Sowa. Mela, meta ħaniprova m'inhiex l-aħjar persuna biex nirrispondi għal din id-domanda, jiġifieri għaw minnu ħafna iktar espert minni fl-iskrittura, però nipprova ngħidlek dak li naf. Ta'. Mela, żgur illi l-istess kitbiet kitbiet tal-iskrittura tal-Bibja, jiġifieri l-kotba kollha tal-iskrittura għandhom importanza storika kbira, kbira ħafna issa. Però irid naqsmu din l-importanza storika b'żewġ tipi ta' storja. Mena, hemm l-istorja ta' meta nkitbu, ta' meta nkitbu, u ħafna mill-kitbiet jikxfu mhux biss l-istorja li jkunu jirrakkontaw u li ġrat qabel ma nkitbu, imma jirrakkontaw ukoll l-istorja ta' żmien li fih inkitbu, ħanġibilkom eżempju sempliċi. Il-Vanġeli, per eżempju, jew l-Atti tal-Apostli, ma jirrakkontawx ġara biss lil-Ġesu, imma jirrakkontaw ukoll x'kien qiegħed jiġri fil-komunitajiet insara li għalihom inkitbu. Qed tiftehmu? Mela, jekk il-Vanġelu ta' San Mark inkiteb fis-sena 60 wara Kristu b'u wieħed ieħor, San Mark mhux biss irrakkonta x'ġara lil Ġesu u l-ġrajiet tal-Apostli, imma rrakkonta wkoll kien qiegħed jirrakkonta wkoll b'mod dirett u indirett dak li kien qiegħed jiġri fil-komunità tal-insara ta' żmienu. Ma nafx għaliex niftehmu. Issa, mela hemm dik l-istorja u hemm l-istorja mbagħad ħanejt xi ħaġa li naħseb hija ħan nirrispondi għad-domanda tiegħek. Mhux kull rakkont, kull wieħed taqdu wieħed huwa storiku, imma kull rakkont u veru. Ħaniprova nagħmel eżempju, tajjeb. Jiena ftit jinteressani jekk Alla fil-bidu tal-ħolqien ħalaqx raġel u mara illa damu lill-Eva, din hija l-istorja. Ftit jinteressani jekk Eva għamlet xi dnub meta qatet il-frotta jew xi dnub ieħor, din hija l-istorja. Imma veru li meta aħna nisbaljaw nagħmlu bħal Eva inwaħlu f'xulxejn, veru jew le. Mela l-istorja tista' ma tkunx vera, skużawni, tista' ma tkunx ġrat kif inhej imma vera. Qed niftehmu? Huwa veru li aħna meta nisbaljaw nagħmlu dnub inħossuna arwenejn foqra li ġrat xi ħaġa li ma kellix tiġri? Veru jew le? Mela huwa veru dak li ħasset Eva u Adam li ħassew mingħajr ħwejjeġ imma hija storika dik il-ġrajja jew le? Ma tantx hu importanti fil-każ ta' Adam u Eva titkellmu. Ma nafx għaliex niftehmu, ma rridx nikkomplikalkom u nħawdilkom moħħkom. Però l-iskrittura l-Bibja kollha vera anki dawk is-siltiet minna li jista' jkun hemm xi dubju jekk hix storika jew le. Anki dawk huma veri. Qed niftehmu? Fimtu għad-differenza? Right? Ħaniqfu għaw. Ta. Jiena għada
في الستة ونوف ستا في العشية نحسب الكارتسة ستيجي لين لعصري شورتة واحدة جفري أنك يكو السبت أرسن المسياكم جفري حد بيشير حفنا نعمل دان الديالوغو معكم زغور لي المولي زغور لي المولي قال مش بس لي لكم إما لي لي وكل حفنا كم بالبريباراتسيوني كم بالفيدباك تاكم أنك بس بالبرزنسة تاكم تا نرينغراتسيا حفنا تا تا دي الاسبرينسا كيك نستنيت كلمة الأخر متى يسيحو لكم باش تسمو الكلمة تالا وتفموها مروا مروا كلمة تالا صبيحة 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 منس الكلمة تالا مروا نفشت نيت فرسي اسبرينسا فرسي فرسي بحنا نين ما ينالي الكلمة تالا شهاجة لتعلمك تعلمك تيش li tifranka lek ħafna tbatija. U jekk ħafna tbatija. Ja ħasra l-kelma tal-Alla jridna kuntenti. U l-kelma tiegħu qiegħda hemm biex tagħmilna kuntenti daqshekk sejjak xejn iktar. Ana kultant nimmaġinaw li Alla jrid mi jafxi. Le, ma jridx hemm minn għandna. Alla jinkwita biss meta jarana mhux sewwa. Allura please, meta fil-parroċċi jew x'imkien isejħu biex morru, morru, għax jaqbel lilkom, jaqbel lilna. Kelma talla meta nisemewa veru s-salvana, ta' s-salvana ta' veru. Issa jekk ma nisbarjax Fader Eda qalli li se jkun hawn xi saċerdoti għall-qrar, hemm kienet bl-ħsieb dejn mhux hekk Fader Eda. Min ikun irejt, issa ħa nagħmel l-Ewkaristija bħas-soltu għal ftitħin nagħtu l-barka. Ma mbagħad wara se nħalli l-Ewkaristija mhux hekk, inħalli l-Ewkaristija fuq l-artal, min ikun irejt ikun jista' bil-liberta kollha ta' jiġifieri mhux. Grazie. Naħseb għandna dejn kbir madun Anton, u ċabċiba mhux vera. Però eżi sħuti mhux iċ-ċabċiba l-iktar importanti li nwieduh li nitolbu għalih. Bħalma tafu għandu missjoni li forsi ftit nistgħu nifhmu aħna kemm mhijiex faċli l-missjoni li għandu Don Anton, walekin nwieduh it-talb tagħna. Naħseb opportunità għad-deb hawn sitqat kien hawn sitqa sisin għall-qrar. Ġifieri min jixtieq jersaq bil-kalma kollha għaw dumman bil-kutajjar quddiem is-Salvatu, dunna wil saliba quddiem l-istatwa ta' Ġesu mejjed, quddiem l-art tal-Temis fil dum Michael Mifsud, dum Michael Mintoff fil-konfessjonarju, dun Gabriel Gawċi quddiem dan l-art tal-ġemp u jien noqgħod ukoll hawnhekk issa fil-ġemp ta' minn hawn ftit ieħor. Issa hekk nibqgħu quddiem Ġesu naturawh nitħejjew għal min jixtieq jersaq.
Ati ima poplu tala, ati ima censim ates im lil Christ. Nitolbu u għalla li f'dan is-sagramenta l-għaġeb ħallejt ilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħet ilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Mbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, mbirek San Giuseppa Rus Kastismu taħħa, mbirek Alla flanġu bil-qaddisin kulleti. Ħanibqgħu issa fl-adorazzjoni fis-skiet, min jixtieq jersaqer, min se joħroġ kemm jista' jkun fis-skiet kieġobkom ninsewx, ma ninsewx nagħmlu referenza qabel noħorġu hux hekk.